fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex niċċelebraw din il-qoddisa, hekk fil-bidu tal-ġurnata kif jixraq skont il-qalb ta' Ġesu, inħallu l-Ispiritu Santu imexxina, speċjalment biex jagħtina l-grazzja li nisimgħu l-kelma tiegħu li xandrinna kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija. Għax hemmhekk Ġesu jiġi ifejjaqna bil-kelma tiegħu. Għalhekk qalb nidma nitolbu maħfra. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għdibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-lodisa din nofruha in suffraġġju ta' Vincenzo u Ġenesija u l-familja Camilleri. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, għati widen għat-talb umni tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lut, ħuti. Billu l-ulijiet għandhom l-istess demm u ġisem, Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom, biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu il-mewt fideh, jiġifieri x-xitan, u jeħles il dawk kollha li minħabba fil-biża tal-mewt kienu mjasrin għal umurhom kollu. Għax ta' bilħaq mhux lill-anġli irid jgħin imma lill-ulijiet Abraham. Għalhekk kellu jkun jiġbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għad-nubiet tal-poplu għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u x'għandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, x'għandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej, ħabbirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu il-wiċċu il-ħin kollu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u liet Ġakob il-maħtur tiegħu, jaħwequ Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lill-Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġakmu u Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu bija
resaq lejja qabada minn ida u għajjima u d-deni ħallija u bdiet is-servijhom. Fil-għaxija mbagħad fi nżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-bieb inġabret il-belt bi ħġara u fejja ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għad kbir ta' xjaten li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada fil-ħodu kmieni qabel ma żerna qam ħareġ u mar f'post imwarrab u għad hemmhekk jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru jfittxuh. Kif sabuh għalulu, kulħadd jistaqsi għalik u għalilhom ejjew immorru band oħra fl-irħula ta' qrib ħalli nippridka hemmhekk ukoll għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galileja kollha jippridka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej. Qatt saqsejna imma Ġesu kif kien jgħaddi l-ġurnata? X'kien jagħmel? Illum din is-silta tal-Vanġelu ta' San Mark qiegħed jgħidilna ġurnata tipo li kien jagħmel Ġesu. U x'kien jagħmel? Filgħodu jitlob, kif smajna, kien joħroġ kmieni u jitlob. Mbagħad kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom u kull fejn kienet tinġabar il-folla. U kien mbagħad ukoll ifejjaq kull tip ta' mart. Allura meta nisimgħu din l-attività tal-Ġesu li kien jagħmel kuljum, dawk in-nies kollha li kien imorru jew jisemgħuh jew biex ifejjaqhom, hija stidina lina li nħallu lil Ġesu jiltaqa' magħna. Għax Ġesu irrid jiltaqa' magħna, irrid jgħallimna, irrid ifejjaqna, irrid ikun magħna għax aħna nafu li qed magħna tqul li ngħixu aħjar. U għalhekk il-qudiesa ta' filgħodu ta' kuljum hija grazzja kbira għax inħallu lil mulej jikellemna biex idawwal moħħna u qalbna matul il-ġurnata li nkunu sa ngħixu biex naċċettaw dak kollu li hu tajjeb għalina mhux dak biss li rridu imma dak li hu tajjeb. U x'inhu dak it-tajjeb? Mhix li ngħixu maqudin ma' Alla u jekk aħna maqudin ma' Alla ma nkunux maqudin ukoll mal-oħrajn. Naqraw nerġa' ftit mill-Vanġelu. Hemm espressjoni sabiħa ħafna li smajna fil-Vanġelu u fuq din nixtieq ukoll nagħmel ftit riflessjoni. Jgħid hekk resaq lejja qabada minn ida u għajjima. Id-deni ħallija u bdiet isservihom. Din hija il-ħajja tagħna ta' kuljum jekk aħna rridu verament nagħmlu. Jgħid resaq lejja. Għaliex resaq lejja? Għax San Pietru sħabu qalulu li marida. Jiġifieri il-Knisja twassal lil Alla id-batijiet tagħna, it-talb tagħna, ix-xewqat tagħna. U x'jagħmel? Jgħidilna qabada minn ida. Issa din l-espressjoni qabada minn ida hija interessanti għaliex il-Vanġeli kif tafu ma jgħidx irrakkonta l-fatt, imma b'dak il-fatt, dak ir-rakkont irid iwasslilna messaġġ importanti. Hawnhekk irid ifakkarna l-Evanġelista li Alla jaqbadna minn idejna mill-pols. Jekk xi ħadd huwa dilettant tal-ikonas, hemm ikona sabiħa
tal-qawmen ta' Kristu fejn u ħirex mill-qabar jaqbad il-pols ta' Eva u l-pols ta' Adam it-tnejn u jtellaħħom mill-qabar. U dan huwa l-atteġġament ta' Ġesu. U jaqbadna mill-pols minn idejna biex aħna ma nistgħux naħarbu, nistgħu ngħidu li Alla jaqbadna minn idejna u jkaxkarna fejn iritu għal ġittana però. Għaliex ma jgħidinx biss tin idejk, imma hu jaqbad idejna dak il-possess fuqna biex ipoġġina fit-triq it-tajba. U għalhekk imbagħad fejjaqa u jfejjaq għax Ġesu għalhekk ġie biex ifejjaq lill-bniedem minn kull tip ta' ħażen. Hawnhekk femet lid-darbiet li jkeċċi x-xaten u fejjaq kull tip ta' mart. Għax Ġesu ma ġiex biex ifejjaqna fiżikament, imma biex permezz tal-miraklu kien jagħmel kien jgħidilhom jiena għandi l-qawwa li naħliskom mill-ħakma ta' kull ħażen. Għax faċli jeżes bieb illi nkunu maħkumin mill-ħażen, mill-ispirtu tal-ħażen, nistgħu nsejħulu x-xitan, Satana, dak huwa dejjem spirtu ħażin li jmur kontra Alla. U dan l-ispirtu tal-ħażen ma jieħux pjaċir meta aħna nkunu maqbudin minn idejn Alla biex jisalvana. Imma aħna wkoll irridu nħallu lil mulej jaqbadna u jkaxkarna ta'. Hemmhekk il-kollaborazzjoni tagħna illi aħna nafdaw fih, illi aħna nuru t-tama tagħna fil-qawwa tas-salvazzjoni. Nittamaw dejjem fil-mħabba li għandu għalina. Għaliex jekk aħna inħossuna maħbubin u maqbudin minn idejn Alla, żgur inkunu fit-triq is-sewwa. Għalhekk eżies ejjew nippruvaw illum inħallu li dejn il-mulej jaqbadna u jġorna fejn hu taġid għalina biex neħilsu minn kull tentazzjoni, minn kull ħażen u nimxu fit-triq li jurina. Din hija l-laqgħa tagħna mal-mulej. Kif rajna l-ġurnata tal-mulej, anke l-ġurnata tagħna li nħallu l-mulej ikellemna, jaqbadna u jkellimna. Ikunu faħħal Ġesu Kristu. Il-mulej Ġesu ġie biex ifejjaq mhux biss il-ġisem tal-bniedem, imma lill-bniedem kollu kemm hu. Flimkien magħna Ġesu issa jitlob lill-Missier li qatt ma jieqaf jieħu ħsieb ulidu. U għalhekk b'tama nitolbu: salvana mulej, salvana mulej. Mulej, il-Knisja tiegħek hija mifruda bejn l-insara ippersegwitati f'ħafna pajjiżi u feruta mid-dubiet tagħna. Saħħaha u ġeddida dejjem bil-grazzja tiegħek. Nitolbu: salvana mulej. Ħafna popoli għadhom ma jfittxux b'qalb sinċira, jibatulhom nies qalbina biex iħabbrilhom l-imħabba li jurina fibnu Ġesu fuq is-salib. Nitolbu: ftakar f'dawk fostna li qegħdin ibatu fir-ruħ u l-ġisem, speċjalment dawk il-morda li qatgħu qalbhom minn ħajjithom. Fejjaqhom u dawalhom bid-duwa li inti taf tagħti. Nitolbu: qabel ma aħna stess ġejna nfittxuk, int sejjaħtilna u sirt bniedem biex tagħtina lilek innifsek. Iqaf magħna fil-mixxa tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu: ninaqdu bl-intenzjonijiet tagħna hawnhekk preżenti u dak kollha li permezz tax-xandir idima qudimana biex flimkien irresqu il-karba tagħna lill-mulej li dejjem lest li jismana. Nitolbu: permettuli nagħmel talba bit-Taljan għax hemm komunità li jissegwi din il-quddisa meta nċċelebrajjen minn Ruma u għalhekk talba żgħira għalihom.
Fratelli e sorelle, preghiamo il Signore perché ci dia la grazia di lasciarci prendere delle mani di Dio, perché possiamo essere portati sulla via della salvezza, dell'amore e della speranza. Preghiamo, nitolbu. Res ukoll it-talba personali tagħna. U Alla missier, eħlisna minn kull deni li jista' jeqret l-ruħna u l-ġisimna u għallimna fl-imkien miegħek innaqsu d-batija taħutna bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs għedin nofrulek frott tal-art u xor il-bnidem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kifu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubita jtajtna dan l-imbit li nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-misser li jista' jkollu. Il-qamu lej l-offerta tal-poplu tijek u għamel li bija nitqazzu u naqelu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna l-fuq, niżukħal l-mulej Alla tagħna. Sewa u xira ta' sew mulej missier Għaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid ta' salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull situazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj bi Kristu Sidna. Fih int oġbok kollox iġġedded u li l-kol tajtna li nieħdu sem mill-milja tiegħu. Għaxat li kellu l-natura ta' Alla xejjer lilu nnifsu u b'demmu li xerlet fuq is-salib għaqqad fis-sliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk int ollejtu fuq kollox u sar is-salvezza ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rida tiegħu. Għalhekk mal-anġu l-qaddisi intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis. Wasalna fejn. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħaj, tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubien. Għamlu dan
tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr, għax oġbok għana hawn quddiemek biex nagħduk. U mitċakontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisewwijek li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna Vincenzo u Ġenesja Camilleri u l-familjari li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal quddiemek il-mejtin kollha fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jiexi fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifarruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Spiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Inħallu li ta' Alla l-missier taqbadna biex xina dejjem fit-triq it-tajba, u għalhekk nitolbu kif jallimnaw. Missierna li inti tismawek, jitqaddes ismuk, tiġi saldnata, ikun it-tritin kif is-sema jdafrak. Għadnu bitna, bħalma nafu l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fil-ġri, iżda mid-dinja. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull denni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħalilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li intrid fija, int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu kun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf tagħna. Danu Ġesu, danu l-ħarruf tagħna li jneħħi d-dubet tad-dinja. ħejdin aħna l-missiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Misser, l'Ibn u l-Spiritu Santu. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon ta' nitolbuk biex bħalma int ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġob lilek bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex nafdaw din il-ġurnata ħajjitna f'idejja li twassalna għand Ġesu biex iwettqu r-rida tiegħu. Għalhekk flimkien bil-qalb nitolbu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tabarina metinbin, s-sawsija tajna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.